Fl-ewwel video tkellimna dwar il-bib tal-Knisja. Issa ninsab hawnhekk fil-kor fejn dan is-salib. Dan is-salib insejħulu l-Kruċifru. Dan jintuża fil-festi speċjali fejn fil-bidu tal-Qudiesa nagħmlu l-purċissjoni. Il-Kruċifru jirrappreżenta li Ġesu msallab u jimxi l-ewwel wieħed waqt il-purċissjoni biex ifakkarna li aħna dejjem nimxu wara Ġesu. Ġesu li fil-Qudiesa joffri lilu nnifsu lill-Missier f'isimna l-koll. Fil-fatt, l-ewwel ħaġa li nagħmlu mas-saċerdot fil-bidu tal-Qudiesa huwa proprju li nroddu s-salib. L-ewwel ħaġa li l-qassiss jistidilna nagħmlu fil-bidu tal-Qudiesa hija proprju biex nitolbu maħfra lill-Alla tan-nuqqasijiet tagħna. Bekk inkunu nistgħu nħejju ruħna tajjeb għal laqgħa tagħna ma' Ġesu. Dan il-mument jissejjaħ l-att penitenzjali fejn fih aħna nitolbu maħfra lill-Alla bħala komunità. Iżda dan il-mument ma jieħux post is-sagrament tal-qrar fejn imorru għand is-saċerdot sabiex jitolbu maħfra l-Alla tad-nobiet li nkunu għamilna. Ġest importanti li jsir waqt dan il-mument huwa t-taħbit fuq is-sider tagħna għal 3 darbiet. Dan biex nuru li aħna żbaljajna u li nixtiequ nitolbu maħfra lill-Alla.